Il-gvern qed ikisser ir-reputazzjoni tajba li għandu pajjiżna u issa qed joħloq diffikultajiet kbar lil setturi ferm importanti għall-ekonomija tagħna bħal huma dak bankarju u tas-servizzi finanzjarji. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq Net FM meta tkellem fuq iż-żewġ rapporti tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF u tal-Kummissjoni Ewropea li ħarġu din il-ġimgħa. Meta inti tara sinjali ċari meta rapport wara ieħor ta' istituzzjonijiet importantissimi mad-dinja qed jgħidulek the writing is on the wall. Tibqa' serek, tagħmel xekk, qed tagħmel ħsara lill-pajjiż u naqra tinħasses għax qed iberraq. F'daqqa waħda ir-reputazzjoni bdiet nieżla. Adrian Delija qal li dawn iż-żewġ rapporti jikkritikaw lill-gvern u jgħidu li minħabba daqqiet fir-reputazzjoni qed jispiċċaw ibagħtu s-settur bankarju tas-servizzi finanzjarji. Dwar dan, ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea saħansitra jgħid kif recent investigations involving money laundering have exposed serious shortcomings in Malta's anti-money laundering enforcement framework. U meta jkun ċarx qed jiġri, meta l-iżball ma jkun żball ma jkun intenzjoni. Meta dan jiġi żvelat f'rapport wara ieħor u l-gvern jibqa' jippersisti, allura inti trid tagħmel ħsara pajjiżek. Allura inti trid bil-fors twebbes rasek u tajtini rrid tibqa' serek għax jaqbilli jien. Adrian Delija qal li r-rapport tal-IMF jagħmel referenza dwar kif għadha ma saritx it-trasposizzjoni tal-Liġi Ewropea kontra l-ħasil tal-flus illi issa ilha tiġi mwiegħda mill-gvern li se ssir parti mill-Liġi ta' Malta. Dwar ir-riski għas-settur bankarju u finanzjarju, l-IMF jgħid hekk increasing inflows including from countries generally considered to pose greater risks may expose vulnerabilities in the banking sector, real estate, remote gaming, virtual assets and the IIP. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-Ombudsman stess fir-rapport dwar l-Armata jikkonferma li hemm sistema li hija magħmula biex jinħolqu l-inġustizzi u dak li jiddeċidi l-Ministru jiġi impost fil-Forzi Armati ta' Malta b'teddida għad-demokrazija ta' pajjiżna. Ta' pratikament huwa teddida għad-demokrazija. Intu ma jistax ikollok pajjiż fejn fl-armata tiġi maħtufa mill-Ministeru, mill-Gvern tal-ġurnata. Dan ir-rapport huwa ċar, il-Gvern ma għamel abdarazzjoni. Il-Ministru ma tkellimx, il-Prim Ministru ma tkellimx. Huwa qal li l-Gvern ħataf l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna b'detriment tad-demokrazija u għall-ħarsien ta' reputazzjoni ta' Malta u minħabba dan il-mod ħażin li bieħed imexxi l-Gvern negozji eżistenti u oħrajn barranin li jixtiequ jiftħu f'pajjiżna qed isbuha diffiċli biex jiftħu kont bankarju u jibdew jaħdmu f'Malta.